Kif aħna ħbieb, nispera li tinsabu tajbin il-video vlog ta' analiżi għal provi ta' kwalifikazzjoni għal Grand Prix ta' l-Belġu li għadu kem ftit tal-ħinilu. Grand Prix, anzi provi ta' kwalifikazzjoni illi rajna l-dak il-mostru ta' Lewis Hamilton jagħmel il-pole position jirġaq tal-darbohra b'nof sekonda li sieħbu Valtteri Bottas sul komplement tal-grid turija li f'ċirkwit fejn is-sewqiet jagħmel id-differenza Hamilton se jkun dejjem hemm u hija propju raġuni għalfejn ħafna jqisu lil Weege bħala l-aqwa sewwieq illi hemm fil-paddock bħalissa. Kif edna Bottas it-tieni u bħas-soltu Verstappen it-tielet. Niġu biex nibdew nitkellmu ftit dwar il-punti pożittivi li kellna f'dan il-provi ta' kwalifikazzjoni. Nibdew mir-raba post. Daniel Ricciardo ikompli juri is-sewwieq Awstraljan kemm hu sewwieq kbir, kemm hu sewwieq kapaċi, kemm hu sewwieq tajjeb. Looking forward lis-sena d-dieħla naraħ fuq il-McLaren Mercedes għax nemmen li jekk natu lilu u il-Lando Norris pakkett tajjeb fis-sens ta' karozza u magna naħseb se naħdu pjaċir iktar mill-forsi qegħdin nistennew. U dan ifisser permettulu kon niżbilanċja ruħi rebħiet. Imma lura l-2020 Ricciardo ġab riżultat tajjeb ħafna għat-tim tar Renault li se jibdew ir-raba' permezz tal-Awstraljan. Again, meta ċirkwit fih is-sewwieq jagħmel id-differenza jibdew joħorġu t-talenti u Daniel Ricciardo huwa wieħed minn daw. It-titjib tar Renault jiġi evidenzjat ukoll mill-fatt li Esteban Ocon ser jibda fis-sitt pożizzjoni. Jifirdu is-sewwieqa tar Renault hemm it-tieni Red Bull ta' Alexander Albon, ir-riżultat forsi illi ta' titjib illi qegħdin jistennew ukoll mis-sewwieq Anglo-Tajlandiż il-kbarat ta' Red Bull Helmut Marko u Christian Horner. Kapitlu McLaren Renault. Carlos Sainz is-seba', Lando Norris l-10, sodisfatt li rġajna daħħalna żewġ sewwieqa tal-McLaren f'mal-ewwel 10, l-importanti nibqgħu nitlu fi Q3 ħalli mbagħad naraw minn hemmhekk kif se jżvolġu l-affarijiet ta' daqstant. Bravo Carlos u bravo Lando jifirdu s-sewwieqa tal-McLaren iż-żewġ Racing Points Sergio Perez 8 u Lance Stroll 9. Nota pożittiva oħra tiġi minn George Russell illi qed juri kemm hu sewwieq kapaċi li tella l-Williams appuntu fil-15 il-post. Voldiri Russell nafu li huwa sewwieq ta' talent u bil-limitazzjoni li għandu qed iressaq il-Williams għall-inqas pożizzjonijiet lilin mill-aħħar. Niġu għan-noti negattivi issa l-aħwa il-Ferrari. Emnuni, eżis tifożi, f'26 sena li l-insegwi l-Formula 1 qatt ma bsart illa ħanara il-Ferrari fid-diżastru li, skużawni, qegħdin narawha appuntu f'din il-ġimgħa. L-aħħar fil-Free Practice 2, l-aħħar fil-Free Practice 3, anzi inqalaw mill-Q3 il-karozzi ħomor, Leclerc spiċċa 13, Vettel spiċċa l-14 imma straight line speed diżastru. U naħseb li l-kbira du ġej meta tisli tfadal Monza il-ġimgħa d-dieħla. Għada it-tellieqa x'għandu wieħed jistenna mill-Grand Prix tal-Belġju. L-ewwel nett hemm possibilità ta' xita, jiġifieri jista' jkun se nieħdu pjaċir, eventwalment naraw tellieqa forsi naqriżet movimentata mis-soltu it-tluq. Hemm dik il-Lasors Hairpin fl-ewwel kantuniera u nista' jkun tluq interessanti meta tqis li hemm Verstappen u Ricciardo li ma jibżgħux jaqbżu karozzi, il-Mercedes se jippruvaw jaħarbu naraw se jiġri. Mill-bqija nispera li l-McLaren nipplejsjaw fil-punti bħas-soltu. Qabel ma nagħlaq nixtieq nagħmel naqra avviżżer li rigwarda l-paġna ta' Facebook ta' Antonello Sports Blog minħabba ċirkostanzi illi imorru lilin mill-dependux minni s-servizz tal-paġna għada se jkun ftit limitat wara nofsinhar għaliex ir-rapportaġġ tal-Formula 2 se joħroġ normali imma ir-riżultati tat-tiġrija sejrin joħorġu wara li jiena nkun
Nisperaw rajta ftit tard filgħaxija minħabba wara nofsar għandi xi impenji illi ma nistax naħrab minnhom għal daqstant niskuża ruħi għal kull inconvenient illi nista' noħloq magħkom is-segwaċi u grazzi dejjem li qegħdin issegwu dawn il-social medias ta' Antonello Sports Blog. Infakkarkom ukoll biex tinkitbu fuq din il-paġna ta' YouTube, klik like għal dan il-video jekk oġobkom u subscribe għall-istazzjon tagħna tiddejqu xi kol tgħidu tagħkom jekk tħossu li għandkom tgħidu tagħkom. Like ukoll fuq il-paġna ta' Facebook ta' Antonello Sports Blog, klik hemmhekk ukoll, like fuq il-paġna ta' Twitch għal dak li jidħol live gaming, il-ġimgħa d-dieħla wkoll nippruvaw nagħmlu sessjoni mal-gamers ta' Velocity Esports Racing, klik u laqgħet insemmu Velocity Esports Racing bħalissa dejjin ukoll il-kwalifikazzjonijiet għall-kampjonat li qed nippruvaw norganizzaw fix-xitwa għal daqstant idħlu fuq il-paġna ta' Velocity Esports Racing u jekk għadkom m'għamiltux hekk, klik like ukoll għal dik il-paġna. Fl-aħħar u mhux l-inqas għall-aqwa kwoti fejn jidħlu imħatri għal Grand Prix tal-Belġju, is-sit tal-kollaboraturi l-oħra tagħna ejjabed.com, klik hemmhekk ukoll il-paġna ta' Facebook u għamlu d-depożiti tagħkom u ilagħbu b'mod responsabbli ukoll fuq il-Grand Prix tal-Belġju. Kif testu minn daw il-5 affarijiet ħamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba u nerġa' niskuża ruħi ta' kull inconvenient li jista' jinħoloq għada jekk forsi s-servizz tal-blog se jkun limitat. Take care!